Nixtieq insellem is-semmija kollha f'dan il-mument illum xtaqt li fil-katakezi u riflessjoni tagħna naħsbu ftit fuq San Franġisk u x'jidilna hu fl-esperjenza tiegħu dwar il-figura tas-saċerdoti. Hija tema eżisti li hija opportuna kemm għax minnaw ftit ieħor niċċelebraw anke l-festa ta' San Franġisk il-Bambin Rid fl-4 Ottubru u anke matul din is-sena tas-saċerdoti. San Franġisk eżisti fi żmienu għex fi żmien partikolari fil-Knisja li kienet għaddejja minn sitwazzjoni fejn internament fil-Knisja f'dak li jidħol il-lajċi kien hemm biex ngħidu hekk ċerta qawmien. Kellek movimenti ta' lajċi li ppruvaw jgħixu l-Vanġelu b'ċerta radikalità, b'ċerta faqar bħalma pereżempju kien Peter Valdo, illi minnu anke twildu dawk li huma msejħin bħala l-Valdesi, illi dan wara li qara l-Vanġelu sema l-Vanġelu predikat fil-Knisja beda jgħixu b'mod radikali ħafna. Però fil-waqt li kellek dawn il-movimenti lajkali biex ngħidu hekk b'ċerta tiġdid, fl-istess ħin il-Knisja internament kienet qiegħda ssofri minn aspett partikolari li kienet il-ħajja u l-imġiba tas-saċerdoti fi żmien Franġisku t'Assisi. Il-ħajja tas-saċerdoti eżistija kienet immarkata biex ngħidlek bi tliet nuqqasijiet prinċipali. L-ewwel wieħed kien dak li magħruf bħala l-konkubinaġġ, ġifieri saċerdoti li kien ma kinux qegħdin jgħixu ħajja ta' ċelibati ma qegħdin jgħixu f'relazzjoni anke ma' nies oħra. Kellek sitwazzjoni fejn saċerdoti l-amministrazzjoni tas-sagramenti u dak li hu qaddisa f'dat f'idejhom kien isir għal gwadan ta' flus dik ngħidula s-simonija. U t-tielet aspett eżistijej kien dak li kienet l-alleanza f'ċerti mumenti bejn dik li kienet il-politika bis-sistema feudali fi żmien Franġisku ma' dak li kienet il-Knisja, ma' dak li kien l-isqof, ma' dak li kien is-saċerdot. U daw il-movimenti eżistijej li bdew jimbtu qalb il-lajċi li rridu jgħixu l-Vanġelu b'mod radikali, però żvijaw fuq ħaġa waħda. Għaliex daw bdew jattakkaw lis-saċerdoti u bdew jgħidu lill-poplu ta' Alla li daw is-saċerdoti li qegħdin jgħixu f'dis sitwazzjoni ta' dnub, is-sagramenti li huma jiċċelebraw jamministraw ma jgħoddux, allura dew jitkellmu kontra s-saċerdoti u ħeġġu lin-nies saħansitra sabiex ma jmorrux għandhom. Franġisku t'Assisi għex eżistijej f'din is-sitwazzjoni. Illi naħseb San Franġisk għalina jista' jkun ta' dawl kbir fejn tidħol din ir-realtà. Aħna llum anke waqt li qegħdin inċelebraw din is-sena dedikata għas-saċerdoti, bħala Knisja aħna konxi ħafna bid-djufija tas-saċerdot. Kien propju għalhekk li l-Papa Benedettu XVI nila din is-sena għax ixtieq li s-saċerdoti verament jaħdmu l-qudiem biex jgħixu ħajja qaddisa u mhux ħajja fid-dnub. U aħna eżistijej faċilment jista' jiġrilna bħalma ġara fi żmien San Franġisk. Inti tista' tkun lajk impenjat fil-Knisja u għax iktar ma tagħmel qrib tas-saċerdot forsi iktar tara fin-nuqqas tiegħu u tispiċċa forsi inti stess toħodha kontrih u twassal ħadd ieħor li joħduha kontri s-saċerdoti. Franġisku eżistijej il-laqgħa vera tiegħu ma' Kristu li żammitu fil-Knisja u qatt ma joħodha kontra Knisja minkejja l-iżbalji tal-Knisja. Franġisku jagħtina kliem tant sabiħ illi nixtieq naqsmu magħkom eżistijej ħalli jkun anke ta' gwida fil-ħajja l-isranija tagħkom. Nixtieq indur daqsxejn lejn it-testament ta' San Franġisk li dal-aħħar kien anke mumenti fejn stajna nirriflettu ftit fuq. U San Franġisk fit-testament fil-vers 6 tat-testament tiegħu jgħidilna hekk: il-mulejtani u għadu jagħtini tant fidi fis-saċerdoti li jgħixu skont kif trid il-Knisja imqazza Rumana. Interessanti eżisti li Franġisku jgħidilna li kien il-mulej illi taħ din il-fidi u għadu jagħtih din il-fidi fis-saċerdoti. San Franġisk fit-testament tiegħu jagħmlilna lista ta' diversi grazzi lil mulej tagħ u tinsewx testament bniedem qed tikbu lejn l-aħħar ta' ħajtu Franġisku. U allura huwa il-mument fejn dan qed jirrifletti verament dak li l-mulej għamel miegħu, mhux qed jirrifletti b'mod superfiċjali, imma qed jirrifletti fil-profond. U waħda minn dil-grazzi kbar mill-ewwel grazzi li Franġisku jsemma wara l-grazzja tal-konverżjoni hija din il-fidi lil mulej tagħ fis-saċerdoti. Kemm għandna bżonn eżisti il-ħaġa nifhmuha. Ma tistax tifhem minnu s-saċerdot billi taqra ktieb.
ma tistax tifhem minnu saċerdot billi tagħmel xi analiżi xjentifika, soċjoloġika, psikoloġika tas-saċerdot. Tifhem verament minnu s-saċerdot, il-misteru tas-saċerdot, jekk inti tħalli l-mulej inibħek bih. U jew nitolbuha anke matul din is-sena dedikata s-saċerdoti. Nitolbu l-grazzja li l-mulej jurina tas-sew minnu s-saċerdot. Tajjeb li naqraw x'tallem il-Knisja, esperjenzi ta' qaddisin, teoloġi li stjejnuna, però jew ninżlu warkubtejna quddiem Ġesu fl-Ewkaristija u nitolbu ilu mulej urini ent min hu s-saċerdot għalik, min hu s-saċerdot għalija, min hu s-saċerdot għall-Knisja, min hu s-saċerdot għad-dinja. Il-mulej irid jagħtik din il-fidi li tal-Franġisku lilek int li inti mweġġa mis-saċerdot. Int li forsi naqsek saċerdot, int li inti għal forsi għandek kriżi fis-saċerdozzu tiegħek għasisija. Il-mulej irid jagħtik dawl ġdid, irid jagħtik kull fidi fis-saċerdoti. U għalli San Franġisk eżistijaj juża l-kelma fidi fejn jidħol is-saċerdoti f'dan mument. Għaliex is-saċerdot ikompli jirrappreżentanna il-misteru ta' Ġesu. Is-saċerdot ma nistgħux nifirduh mill-misteru ta' Kristu, minn dak li Kristu ġie jagħmel fostna, minn dak li Kristu tal-missjoni l-Knisja. Għalhekk hija fidi fis-saċerdot, il-fidi fissija fi Kristu. Imma nkwantu s-saċerdot li qed jirrappreżenta l-Kristu, allura Franġisku iva, għalih il-laqgħa tiegħu mas-saċerdot mhijiex laqgħa ma' kull bniedem kwalsiasi, imma hija laqgħa ta' fidi. U allura eżistijaj kemm intom eżisħuti lajċi, fitxu li laqgħat tagħkom mas-saċerdoti jkunu tassew laqgħat ta' fidi. Però hekk ippermettuli eżisħuti fis-saċerdozzju. Nixtieq minn qalbi ngħidilkom lilkom ukoll. Ejjew il-laqgħat tagħna mal-lajċi jkunu laqgħat ta' fidi. Il-mod kif aħna nħarsu lejn il-lajċi, il-mod kif aħna nittrattaw mal-lajċi. Ejjew tassew ikunu laqgħat ta' fidi, ġifieri laqgħat fi Kristu. Mhux laqgħat fil-bżonnijiet tagħna, mhux laqgħat fil-ħobbies tagħna, mhux laqgħat f'ma nafxiex, anke jekk mhumiex affarijiet ħażina, però fuq kollox ir-relazzjoni tagħna bħala saċerdoti maħutna lajċi fil-Knisja u ma dawk li ma jemnux fid-dinja hija laqgħa ta' fidi. Ejjew nkunu aħna stess biex ngħidu hekk li nipprestaw ruħna l-Kristu għal dan l-inkontru ta' fidi li jixtieq joħloq bejn il-poplu tiegħu u bejnu permezz tagħna s-saċerdoti. Mela intom lajċi jitolbu li jkollkom laqgħat ta' fidi u aħna jew naħdmu bħala saċerdoti li laqgħat tal-lajċi magħna ikunu tassew laqgħat ta' fidi. Kif kienet l-esperjenza tal-fqajjar tas-Sisi ta' San Franġisk Missieri. San Franġisk ikompli jikteb eżistijaj fit-testament tiegħu. Jgħid imqar jekk inkun perseguitat minnhom, qed jirreferi għas-saċerdoti, irrid nibqa' ndur lejhom. U li kelli jerf daqskemm kellu Salamun u kelli niltaqa' ma' saċerdoti li jġibulek ħniena f'din id-dinja, ma rridx nipprietka kontra r-rida tagħhom fil-parroċċa tagħhom. X'qed jgħidilna Franġisku hawn? Imqar jekk inkun perseguitat minnhom irrid nibqa' ndur lejhom. Franġisku eżistijek qed jgħidha l-kliem mhux qed jgħidu biex ikun qal xi ħaġa sabiħa. Però qed jgħidha li x'kienet l-esperjenza tiegħu li hu kien ipperseguitat minn saċerdoti. Saċerdoti li ma femux il-karizma li Alla kienet jagħtih. Saċerdoti stess li ma femux l-interventi ta' Alla fil-ħajja tiegħu. Min għoddu b'miġnun, min għoddu li verament qed jitlef moħħu, min għoddu li dan ma jafx x'inhu jagħmel, min għoddu li dan qed jgħix ħajja nisranija ma' strema, jista' jgħix b'mod differenti minn xorta jkun nisrani tajjeb, imma fejn jgħix dak il-faqar estrem. Iva, nies fil-Knisja il-San Franġisk ma femux. Saċerdoti stess il-San Franġisk ma femuħx. Però Franġisku hawnhekk iżbuħija tiegħu. Qed jgħidilna imqar jekk inkun ippersegwitat mela mhux biss ma jafmunix imma joħduha kontra tiegħi. Joħduha kontra tiegħi għax qed nagħmel dak li l-mulej nibbaħni biex nagħmel fl-aħħar mill-aħħar. Hekk jitkellem Franġisku. Imqar jekk jippersegwitawni. Qed jgħid nibqa' ndur lejhom. Innutaw Franġisku eżistijej mhux jgħid ma noħodix kontrihom u jaqaf hemm u nżomm healthy distance bejni u bej saċerdot li forsi mhux jifhimni f'dan il-mument tal-ħajja tiegħi. Franġisku mhux jgħidlek żomm healthy distance imma ibqa' dur lejh. U forsi din jekk tismagħha tgħid imma isma' dan aġen, din żinnata min ħa nibqa' ndur lejh xi ħadd li qiegħed jippersegwitani.
Però Franġisku għaliex fis-saċerdot malli lin mill-umanità tiegħu. Però skopra verament il-misteru ta' Kristu fih kien itlaqa ta' fidi. Franġisku jgħid iva, anke jekk jippersegwitawni, nibqa' ndur lehom. Eżis ħuti, jekk hemm saċerdot li mhux jifhmek fil-ħajja tiegħek, tinfireċ minnu, imma ibqa' dur lejh. Mod partikolari jekk dan is-saċerdot jaħseb ikun il-kappillan tiegħek. Isimgħu San Franġisk jgħidilna. U li kieku kelli l-erf daqskemm kellu Salamun, u kelli niltaqa' ma' saċerdoti li jġibulek ħnina minħabba l-miżerja ta' dnub li kien jgħixu fihom. F'din id-dinja ma rridx nippretka kontra r-rida tagħhom fil-parroċċja tagħhom.